Light the Sky huwa l-isem ta' mixxela fi Smewiet li saret minn kumpanija privata biex tħajr lil ħaddiema kollha li jaħdmu fis-settur tas-saħħa dawk li jinsabu qudiemnet fil-ġlieda kontra l-COVID-19. L-inizjattiva Light the Sky bdiet wara li numru ta' kumpaniji li jipprovdu servizzi awdjoviżivi intalbu biex jieħdu sehem f'din l-inizjattiva. Oriġinarjament l-inizjattiva bdiet fl-Olanda u numru ta' kumpaniji madwar id-dinja komplew ikabruha. Fil-filmat li ntbagħat il-Net News jidhru l-ħaddiema tal-kumpanija Studio 7 ħejju kollox biex ma nżul ix-xemx id-dwal jidhru fi Smewiet. Mhux hekk biss iżda tidher tixel il-frażi grazzi bl-Ingliż, thank you lill-infermiera, tobba u l-professjonisti kollha fil-qasam tas-saħħa, inkluż il-ħaddiema f'kull livell li huma impjegati fl-isptarijiet tagħna. Dan l-avveniment dam għal madwar nofsija u ħafna setgħu igawduh mid-djar tagħhom.